Il-kwalità tal-istabbilimenti tal-catering hi kruċjali għal Viżjoni Malta 2050. Dan intqal President tal-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering Glaze, Michel Muscat, waqt konferenza li tellet mill-istess organizzazzjoni bl-isem tal-Istat tal-Industrija fl-eluq il-5 snin mit-twaqqif tagħha. Muscat semmit li s-settur qed jaffaċċja bosta sfidi iżda dawn setu kienu akbar li kieku l-gvern ma qenx fil-pagi tal-ħaddiema waqt il-pandemija u wara anke żamm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija u tal-qamħ fost oħrajn. Din tal-aħħar ukoll reġgħet ġiet estiża għal sena oħra bil-budget 2025. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gefin Gulija sostna li dan is-settur jgħin favur turiżmu ta' kwalità fejn il-Gvern u l-entitajiet tiegħu se jkomplu jinvestu fl-industrija turistika u tal-ospitalità li hija tant kruċjali għall-ekonomija nazzjonali.